F'dawn is-siltiet ta' djarju SSTA li għadna kif smajna mill-ħajja ta' Santa Faustina Kowalska, hekk insibu ftit elementi li huma importanti kemm sabiex aħna nifhmu il-ħajja mistika, l-ħajja spiritwali li għaddit minna Santa Faustina, però wisq aktar ukoll għaliex jistgħu jkunu tajnuna aspirazzjoni dawl gwida discerniment fil-ħajja spiritwali personali tagħna. L-ewwel esperjenza li titkellem minna Santa Faustina f'dan il-mument hija t-tentazzjoni terribbli illi tturmentata matul il-jum kollu. Da li feċ fuq xoftija bil-forza sabiex tmaqdar dak li huwa ġej minn Alla. Ċertament din hija tentazzjoni tax-xitan SSTA. Ix-xitan li jeżisti, ix-xitan li jopponi l-ħajja spiritwali tagħna, ix-xitan li għandu l-ħidma ordinarja tiegħu li normalment hija t-tentazzjoni, meta jħajjarna bil-ħażen. Però xi drabi il-mulej jippermetti ħidma straordinarja tax-xitan. Ħidma straordinarja fejna fien dik li hija l-infestazzjoni, x-xitan jieħu post ta' sitwazzjoni ta' post. Per eżempju, x-xitan meta jieħu possess tal-fakultajiet ta' persuna, il-possessjoni allura. Ix-xitan li jattakka persuna minn barra saħansitra anke isawwata fisikament, allura hija l-oppressjoni. Meta il-mulej jippermetti SSTA li x-xitan jaħdem dan il-mod u jippermettiha f'ċirkostanzi partikolari, hija għall-purifikazzjoni tal-istess persuna, għall-umiljazzjoni tagħha u għat-telf ta' Satana, għax il-mulej jaf li dawn in-nies bħalma kienu Faustina, bħalma kienet Santa Ġemma Galgani, u jista' jafdhom għaliex se jafdaw fih fil-qawwa tiegħu u l-qawwa tiegħu permezz tagħhom se toħroġ rebbieħa fuq il-qawwa tax-xitan. F'dik ċirkustanza eżisti Faustina taħrab, tmur tfittex post, u Ġesu jidrilha minnhom jgħidilha fejn beħsibek tmur. Din hija mistoqsija li Ġesu jagħmel Santa Faustina, però li jagħmilha lilna wkoll f'dan il-mument. Ejjew nisimgħu jgħidilna fil-qalb tagħna, speċjali meta tgħaddi minn mumenti qiebsa mit-tentazzjoni. Fejn beħsibek tmur? Meta inti ttantat bl-adulterju, fejn beħsibek tmur biex teleb dit-tentazzjoni? Meta inti ttantat bil-pornografija, fejn beħsibek tmur biex teleb dit-tentazzjoni? Meta inti ttantat biex ma taħfirx, fejn beħsibek tmur f'din it-tentazzjoni? Meta inti ttantat biex ma tmurx il-quddies, biex ma titlobx, fejn beħsibek tmur f'din it-tentazzjoni? Ek Faustina tiqaf sikta qudiem il-mulejja, għaliex tirrikonoxxi fi skritt ta' qalba li il-klim li qal Pietru, mulejja ant min nistgħu mmorru? Int biss għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. U x'inhu l-kliem li Ġesu jgħid il-Santa Faustina f'dan il-moment? Il-paċi li għandek ġewwa fik hija grazzja. Ġesu l-Santa Faustina jdaħħalha ġewwa fiha, ma jħallihiex tmur tiġri x'imkien barra minn nfisha. Idħol ġewwa fik. Ġesu fil-Vanġili jgħidilna idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa ħalli hemmhekk tiltaqa' ma' missierek li hu fis-smawiet. Mela meta ngħaddu minn daw il-mumenti qiebsa, daw il-mumenti ta' turment, il-mumenti ta' konflitti, il-mumenti ta' tentazzjonijiet qiebsa fil-ħajja tagħna, ejjew niħtlu ġewwa fina x'hemmhekk ħansibu l-grazzja ta' Alla li aħna rċivejna fil-Magħmudija, hemmhekk ħansibu l-Ispirtu Santu li jtaħdem fina, hemmhekk sejrin insibu din il-paċi straordinarja ta' Kristu illi taħkem il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ejjew nduru lejn il-paċi tiegħu, ma nħallux ix-xitan li tellifna mill-paċi li l-mulej diġà tagħna. Il-mulej il-paċi diġà tajjili minn fuq is-salib. Ma nħalli l-ħattu xejn jipprova joħodili lura. Santa Faustina SSTA tgħaddi minn esperjenza oħra li hija ħafna importanti għalina li għandha x'taqsam mas-saċerdoti. Meta Santa Faustina tirċivi artiklu dwar il-ħnina Divina, dak il-ħin il-mulej Ġesu jidrilha kif qiegħed fil-immaġni tal-ħnina Divina, però isfel f'riġlejn Ġesu tal-ħnina Divina jitara żewġ saċerdoti, il-Patri Andraz u Don Sapoċko. Dawn kienu iż-żewġ saċerdoti illi kienu qed jgħinu il-Santa Faustina fil-missjoni tagħha u kienu qegħdin jiggwidawha spiritwalment. Importanti eżisti li nifhmu din ir-relazzjoni bejn is-saċerdoti u persuni li l-mulej jagħtihom ċerta missjoni partikolari. Ħanispjega ftit ruħi. Xi drabi il-mulej jagħti missjoni waħda, imma din missjoni waħda jaqduha persuna illi tirċievi rivelazzjonijiet mingħand Alla, mingħand Ġesu, mingħand il-Madonna, mingħand il-Qaddisin,
minant l-anġli. U s-saċerdoti u saċerdoti li jkunu qegħdin jiggwidaw il-dik il-persuna. Allura f'ċertu sens dawn is-saċerdoti u saċerdoti fil-każ ta' Santa Faustina kienu 2 ma jibqgħux biss sempliċiment diretturi spiritwali ta' dik il-persuna, imma jsiru wkoll kollaboraturi tal-missjoni li l-mulej ikun qed jagħti. Ikun qed jagħtihom 2 flimkien. Ċertament din mhix xi ħaġa ordinarja u mhix xi ħaġa li wieħed għandu jagħmilha u jaċċetta daqshekk malajr. Għax normalment id-direttur spiritwali huwa dak li qed jiggwida u ma jidħolx f'mistess missjoni ta' dak li qed imexxi, però xi drabi tin tiġi mis-sema. U meta tiġi mis-sema, wieħed ma jistax jipponija jagħmel id-discerniment tagħha u jgħixha. Bit-toqol kollu li ġib magħha. Per eżempju, Santa Margherita Lacoque li rċeviet id-daritt tal-qalb ta' Ġesu, id-direttur spiritwali Claude de la Colomber, padri Ġiżwita, kien mitlub ukoll sabiex jaqdi din missjoni flimkien ma' din is-soru. Bil-mod u bil-mod ħafna il-Knisja rikonoxxiet kemm il-qdusija ta' Santa Margherita Lacoque u anke l-qdusija tad-direttur spiritwali li wkoll ġie ddikjarat qaddis, San Claude de la Colomber. Meta Knisja wkoll għarfet id-deritt il-Marija Lacoque tal-qalb ta' Ġesu. F'Santa Faustina għandna missjoni oħra simili. Fil-fatti, Dun Sopoċko reċentament kien anke ġie ddikjarat beatu u nistennew miraklu ieħor biex il-Knisja tirrikonoxxi l-qdusija tal-lafih u jiġi ddikjarat qaddis. Jekk f'Santa Faustina u Dun Sopoċko l-fader liħor, hekk din ħaġa dered mod qawwi, ir-relazzjoni mas-saċerdot kif taħdem fl-imkien għax hija missjoni mogħtija mis-sema, dinna li forsi m'għandniex din l-istess esperjenza, però l-esperjenza ta' Faustina tgħinna kif aħna għandna naħdmu fl-imkien mas-saċerdoti. Naħdmu bir-ruoli differenti. Ir-rwol ta' Faustina kienet li tirċievi id-deritt ta' Ġesu tal-Madonna l-Qaddisin u l-Anġli bil-messaġġi. Ma kienx ir-rwol tas-saċerdoti li jirċevuhom, ma kien ir-rwol ta' Faustina li tirċevihom. Is-saċerdoti wara illi jirċevuhom mingħand Faustina, ir-rwol tagħhom kien li ixandruhom, li jagħmluhom pubbliċi, li jispjegawhom lin-nies, li jispjegaw il-verità tal-messaġġ illi kien hemm fihom. U allura SSTA, hekk f'dawn it-tnejn għandna mudell li ċertament ma applikax għalina għaliex m'għandniex l-istess karizmi u l-istess doni, però jista' jgħinna kif aħna fil-Knisja nirrikonoxxu l-irwoli differenti illi aħna għandna. U l-bżonn li aħna naħdmu qrib ħafna tas-saċerdot u ma naħdmux mingħajr is-saċerdot. Din hemm bżonn indaħluha f'qalbna anke b'mod partikolari fis-sena tas-saċerdoti li aħna qegħdin ngħixu mnedija mill-Papa Benedittu XVI fl-okkażjoni tal-150 sena mill-mewt tal-Qaddis Juan Maria Vianney, il-Kappillan ta' Ars fi Franza. Ejjew neħdu inizjattivi li naħdmu qrib is-saċerdoti u mhux mingħajrhom, mhux iktar ma naħdmux kontrihom. Ġesu SSTA fil-waqt li s-saċerdoti tarhom pinna għaliex kellhom dawk li jikdbu jiddivulgaw dawn il-messaġġi li kienet tirċievi Faustina. Il-Faustina jgħidilha li l-missjoni tagħha kienet iktar dik li dbati. Fil-fatt min jgħidilha ir-rida tiegħi għadha ma twettqitx bissieħ fik, int qatt fadallek dbata ħafna imma jien qiegħed miegħek tibżax. Hekk ċerti persuni li mulejha tiegħhom dawn il-messaġġi jitlob minnhom ħafna sofferenza. Sofferenza biex ikunu maqudin miegħu fuq is-salib għax is-salvazzjoni il-mulej permezz tas-salib ta' dbatija tiegħu ta' inna. U di dbatija tiegħu kif jallimna l-Papa Giovanni Paolo II f'Salvifici Doloris numru 19, Ġesu mhux biss salvana bid-dbatija ma salva l-istess dbatija. U jgħidilna li d-dbatija tiegħu hija miftuħa lina sabiex aħna nieħdu sehem fiha. Anka l-katekiżmu tal-Knisja Kattolika ifakkarna f'dan li din id-dbatija hija miftuħa lina sabiex aħna nieħdu sehem fiha. U allura huwa estremament huwa ħafna importanti ħbib tiegħi li aħna nieħdlu f'dan l-ispirtu. Li aħna ħiġi momenti meta l-mulej se jitlobna sabiex aħna nieħdu sehem f'din l-istess sofferenza tiegħu. Għall-uħud hija kariżma saħansitra s-sofferenza. Għall-uħud huwa don partikolari. Għal-oħrajn hija s-salib li rridu ngħixu sempliċement bħala nsara fil-ħajja ta' kuljum. Però Faustina jgħidilha r-rieda tiegħi, jiġifieri xi ħaġa li ġejja mis-sema, mhix xi ħaġa tivvinta l-bniedem, xi drabi l-mulej jitlobna li naqsmu miegħu is-salib
u jew ma niskandalizzawx lil nfusna kif jagħmel min ma jemminx. Għax ħafna drabi meta l-mulejġi jitlobna dil-ħaġa aħna nitħawdu, aħna niskandalizzaw lil nfusna, aħna nsiru pagani, aħna nsiru nies li ma nemnux li quddiem is-salib ta' Kristu aħna nitħawdu. Is-salib ta' Kristu huwa skandlu għall-Lut u blu għall-pagani, imma xi drabi anke lina nsara. Is-salib huwa skandlu u bluwa. U ma nħallux il-mulej temm ir-rida tiegħu ġewwa fina billi aħna ninaqdu miegħu fis-salib tiegħu.